L-ex-ministru tal-Electrogas u tal-Vitis, l-akbar żewġ skandli tal-Labor, fl-aħħar der quddiem il-Kumitat għall-Kontijiet Pubbliċi, iżda der biss biex jitkellem waħdu. Mizzi kien ilu jiġi mitlub jider quddiem il-PAC biex iwieġeb mistoqsijiet dwar l-Electrogas, imma wara ġimgħat sħaħ ta' resistenza meta tfaċċa minflok ta' ċans li jsiruru mistoqsijiet għal li kellu oral presentation x'jagħmel u beda preżentazzjoni li ma tispiċċa qatt. U li fil-verità ma kienet xejn għajr elogju lilu nnifsu. Konrad Mizzi għal darb'oħra bħal partit li keċċieħ baqa' jduq id-diska li l-kontijiet tad-dawl raħsu u raħsu grazzi għal dan il-kuntratt skandalus. Diska li l-Labor ilu jduq mill-2012 meta ħabbar il-proġett tal-power station tal-gass li kellha s-salva lil pajjiżna. Ironikament waqt il-PAC Mizzi prova jħu krettu għall-interconnector. Proġett tal-Amministrazzjoni Nazzjonalista imexxija minn Lorenz Gonzi u li Joseph Muscat meta kien Prim Ministru kien faħħar. L-interconnector huwa proġett li wessaqna aħna l-enemalta tmexxija tiegħi. Fl-elogju interminabbli li l-nnifsu Konrad Mizzi għal xi raġuni kien akkumpanjat minn mhux wieħed imma żewġ avukati għal li hu jibqa' dejjem brasu mollija. Wara CIA parla Mizzi qal li kien ara biss terz tal-oral presentation li kien ħejja. U li għat fadallu xjajt. Interessant il-fat li sallum il-deputati laburisti għadhom psiq waħda lawn u l-oħra lem u għat minnom mulest jikkundannaħ. San sitra lanqas kapaċi jwiġbu għalfejn għaċtuħ il-barra mill-grupp tagħhom. Għalfej keċejtu il-Konrad Mizzi? Għalfej keċejtu? Intom ħattu deċiżjoni li tneħħuh mill-grupp parlamentari tagħhom. X'kienu raġunijiet? Il-raġunijiet ġew diskussi fil-grupp parlamentari, dak li jiġi diskuss fil-grupp parlamentari u dak li jiġi diskuss fil-kabinett bl-ebda disrispett imma qatt ma jingħad barra. Skont inti kienu validi raġunijiet? Diskussjonijiet saru u deċiżjonijiet ittieħdu. X'inhu ma raġunijiet Ministru? Naħseb dominju pubbliku taf x'fih. Kien hemm raġunijiet biex tkeċċuh jiġifieri? Id-deputat Konrad Mizzi mistoqsi l-istess domanda jibqa' f'ommu magħluq. Dr. Mizzi għalfejn keċċik il-Labor? Dr. Mizzi għalfejn keċċik il-Labor? Dr. Mizzi għalfejn keċċik il-Labor? Bla raġuni keċċek Dr. Mizzi. Interessanti dak li qal Konrad Mizzi lill-ġurnalisti wara l-laqgħa tal-Kumitat. And I look forward to the future sessions where obviously everything is televised, where we can expose who the real corrupt people are. U qal li se jkompli jattendi il-laqgħat tal-Kumitat. It took you a while to get here. Will you be coming to future sessions? Of course I will. Intant waqt li Konrad Mizzi kien qed jidher quddiem il-PAC wara tant żmien ta' stennija, il-portal tal-Istazzjon Nazzjonali ma kien qed jirrapporta assolutament xejn sakemm spiċċat il-laqgħa, waqt li dak tal-wan tella żewġ paragrafi qosra.